L-Ewropa se tibqa' tkun dawla d-dinja u nkomplu naħdmu biex nagħmlu l-ħajja tan-nies aktar faċli, aktar sigura u aktar ta' suċċess. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola f'indirizz tagħha ta' tmiem is-sena fejn enfasizzat il-ħidma kontinwa tal-Ewropa biex tagħti priorità lil benesseri taċ-ċittadini tagħha. Metsola ddiskriviet l-2024 bħala sena ta' sfidi, iżda wkoll ta' tama u determinazzjoni. This was a year of elections and change, a year where we found hope in the darkness of war, a year of standing together and finding ways forward. It was a year where the European Parliament continued to lead the debate, where we stood up for our common humanity, where we reinforced those values that make our Europe a beacon of light and a superpower of rights. Hija rimarkat kif il-Parlament Ewropew kompla jmexxi d-dibattitu dwar kwistjonijiet kruċjali, saħħaħ il-valuri fundamentali tal-Unjoni u offra tama anke f'ċirkostanzi diffiċli bħall-gwerra li għadha tħalli impatt fuq ir-reġjun. Roberta Metsola rriflettit ukoll fuq l-elezzjonijiet Ewropej ta' din is-sena li fihom miljuni ta' nies għażlu l-membri parlamentari Ewropej tagħhom u fakret kif dawn ir-rappreżentanti għandhom il-missjoni li jkunu l-leħen ċittadini li ma jistgħux Metsola qalet li matul din is-sena l-ġdida l-Ewropa se tiffoka fuq il-prijoritajiet tal-poplu billi tkompli tibqa' maquda u lesta biex tindirizza kull sfida ġdida. Il-President tal-Parlament Ewropew enfasizzat l-importanza tal-kooperazzjoni u l-adattament bħala elementi kruċjali għas-suċċess tal-Unjoni fil-ġejjieni. Messaġġ ta' tama u determinazzjoni hija temmettejt li fl-2025 l-Ewropa mhux biss se sservi ta' tarka l-valuri u drittijiet tal-bniedem, iżda wkoll tkompli tfittex soluzzjonijiet biex tagħmel il-ħajja tan-nies aktar sigura b'opportunitajiet ġodda għas-suċċess.